Skont il-Ministru tal-Finanzi, is-settur turistiku ta' pajjiżna fadallu madwar sena u nofs biex jerġa' jiġi lura fuq saqajh. Wieħed qiegħed jistenna illi jekk ma jinqala xejn jibda jippikja bil-mod imma nieħdu dejjem dik is-sena u sena u nofs biex naslu fejn tlaqna. Dikjarazzjoni ċara mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta kien mistoqsi dwar id-daqqa li ħad dan is-settur kawża tal-pandemija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' filgħodu, Scicluna kien mistoqsi wkoll għaliex il-Gvern mhux jikkonsidra s-sussidju fuq il-kirrijiet kummerċjali kif qed jipproponu iċ-Chamber tal-SMEs. Fit-tweġiba tiegħu huwa qal li din l-għajnuna skontu qed tingħata bħala parti mill-għajnuna supplementari tal-pagi. Dik l-għajnuna li qed nagħtu lill-industrija li s'issa għadna ma waqqafniex lanqas, allura tkun qiegħda tgħin għal kwalinkwa spiża tal-kumpanija. Issa nista' nqogħdu nindaħlu din se jagħmel biha. Intant il-Ministru Scicluna filwaqt li ma ċaħaġ li bħalissa madwar 11,000 persuna jinsabu bla xogħol għalli jispera li dan in-numru jibda jonqos. Dan jikkontrasta ferm mal-pożizzjoni li ħadu s-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo u d-Deputat Laburista Ian Castaldi Paris li ppruvaw igidbu iċ-ċifri li għandu fidejh il-Gvern. Nisperaw li jonqos mill-ewwel ġurnata. Marija Francaranza, Annet News.